Il-Villaġġ ta' Nikola, l-avveniment li se jbiddel is-Siġġiewi Villaġġ Maġiku tal-Miliet. Din l-attività li tħabbret f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Sindku Julian Borg se toffri ħarġa unika fejn il-maġija ta' dan iż-żmien tingħaqad ma' tradizzjoni lokali u tkompli issaħħaħ ir-rabta qawwija tas-Siġġiewi mal-patrun tiegħu San Nikola għaddejs tant marbut mal-Miliet. Għall-ewwel darba, apparti li se jkun f'qalb il-Pjazza tar-Raħal, il-Villaġġ ta' Nikola se jinfirex ukoll fit-toroq dojoq u antiki ta' Siġġiewi li se jkunu imżejna b'dawl u tiżjin tal-Miliet. Dawk li se jżuru dan il-villaġġ se jkunu milquha b'atmosfera ħajja fejn it-tradizzjonijiet tal-istaġun jiżżewqu mal-istorja rikka tar-Raħal. Santa Claus bla dubju se jkun preżenti fl-attività u jkun hemm opportunità li t-tfal jieħdu ritratt miegħu filwaqt li jiktbu ittra ta' dak li jixtiequ dan il-Miliet u jimpustawha f'kaxxa postali apposta. Il-mużika mhix se tonqos waqt din l-attività fejn se jkun hemm il-banet tar-Raħal flimkien ma' korji tradizzjonali u dimostrazzjoni bil-bambin li se jkomplu idaħlu lil dawk preżenti fl-ispirtu tal-Miliet. Din l-attività qed tiġi organizzata mill-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi.